Il-Fondazzjoni Richmond komplit testendi servizzi ta' ħabris dawk li għandhom problemi ta' saħħa mentali u persuni oħrajn li jiġu bżonn jitkellmu ma' persuna li toffri għajnuna professjonali f'dan is-settur għaliex għaddejn minn żmien diffiċli. Issa Richmond se tkun qed tgħin mhux biss permezz ta' telefon u b'servizzi ta' wiċċ imwiċċ imma b'servizz ġdid u innovattiv bl-isem ta' Oli Chat fejn persuna tkun tista' tingħata għajnuna permezz ta' messaġġi online f'kull ħin tal-ġurnata u bil-lejl mingħajr ħlas u bl-akbar konfidenzjalità. Il-servizz Oli.chat li qed innidu llum huwa essenzjalment servizz professjonali illi persuna tista' tikkomunika magħna permezz ta' chat. Ħajkun hemm professjonisti 24 siegħa kuljum illi qegħdin jistennew in-nies jikkuntattjawna biex ituhom informazzjoni, jiggwidawhom u anki jgħinuhom jekk qegħdin f'sitwazzjoni ta' kriżi ta' saħħa mentali. Il-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation Stefania Demeksant waslet l-appell tagħha biex kull min irid jew kull min għandu bżonn juża dan is-servizz ġdid. La darba qiegħed hemm ta' min nużawh. Tajjeb, nappella biex in-nies jinfurmaw il-ħaddieħor illi dan is-servizz jeżisti, imma fuq kollox nappella biex min iħossu xi ftit inkwetat, anzjuż, forsi mdejjaq jikkuntattjana b'mod konfidenzjali għaliex aħna ħankunu hemmhekk biex nismaw u ngħinu. Kien Kutajjar, Net News.